6 xhur mill-ħatra tiegħu bħala viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista, Robert Arrigo qal li fl-aħħar ġimgħat kienet jikkontempla li jwarrab mill-kariga u sostna li l-partit mhu ta' ħadd lanqas tal-kap Adrian Delija. Waqt li kienet jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Arrigo qal li ġurnalist beda jitlob li jiġi investigat fuq il-ġbir ta' fondi. Mhux kollox kien faċli fil-fatt għalija. Kien hemm ħafna nies li bdew jgħiduni b'dawn l-aħħar xhur, ġurnalist jitlob li nkun investigat fuq il-ġbir ta' fondi li kulħadd għandu riċevuta. Qal li qudiemu kellu għażla li tibqa' jew titlaq. Kliem li forsi jibda biex tibda tajt imma x'kien daw. U jkollok għażla. Tibqa' jew titlaq. Għażlejt forsi diffiċli. Ansertajt naqra brasi jibsa jiena u determinat. Meta tagħmlu li hekk iżjed issaħħuni. Fl-istess waqt għamilha ċara li l-partit mhu ta' ħadd. Il-partit mhu ta' ħadd. Laqas tal-kap. U tkellem ukoll dwar l-attakki li jsiru fuq il-midja soċjali u stqar li dawn ġejjin min-naħa ta' deputati nazzjonalisti. Nappella lil kulħadd biex dawk il-fake Facebooks jispiċċaw. Anke naħa tal-membri parlamentari. U tkellem ukoll dwar kif ġurnalisti staduh fuq il-midja soċjali. Fake profiles anke minn ġurnalisti li staduni wkoll. Il-Viċi Kap Nazzjonalista żied jirrimarka li mindu daħlu l-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, il-Partit Nazzjonalista tilef bil-kbir. Taf naf u tindunaw li meta bdejna bil-blogs u l-Facebook, il-Partit Nazzjonalista ħadd kaxkiriet. Arrigo fisser il-kwistjoni ta' taxxa dovuta mill-Kap Nazzjonalista bħala waħda never ending u li bosta qed jagħmlu waġeb biha. Normali, bniedem normali bħalma nagħmlu aħna bħalma jagħmel kulħadd. Imma nagħmlu waġeb biha di tat-taxxa. Ejja naqtawha wkoll.